ċelebrazzjoni doppja għaż-żabbarin li minn barra l-promozzjoni qed jiċċelebraw ukoll il-fatt li l-komunità għandha ground tal-futbol ġdid. Xi ħaġa li minna se jibbenefikaw aktar minn 200 tifel u tifla li huma parti minn nursery tal-lokali. Il-Ministru Helena Dalli li inawgurat il-ground sostniet li dan huwa investiment dirett fil-ħiliet fiżiċi u mentali tat-tfal li jagħmlu parti minn din in-nursery sabiex jibnu karattru aħjar permezz tal-isport. Il-Ministru Dalli fakret li permezz tal-ground mamar bl-aħjar faċilitajiet it-tfal se jkollhom kull opportunità biex jitalmu jaħdmu f'tim. Qatt ma nistgħu nagħmlu biżżejjed f'dan il-qasam tal-isport u allura kull fejn nistgħu ngħinu huwa importanti li nagħtu l-għajnuna tagħna kollha lil min imexxi dawn il-oqsma sportivi sabiex ikunu jistgħu ikomplu bix-xogħol tagħhom u aktar tfal u żgħażagħ jersqu lejn l-isport. Dan il-ground kien inawgurat fil-preżenza tal-President tal-UTFA u wieħed mill-pjunieri tal-futbol Malti Father Hilary Taliaferro u l-President tal-klabb Dr. Jose Muscat. Mingħand tiegħu Father Hilary sostna li l-futbol jibnilek karattru sod u permezz tiegħu tista' taffaċċja il-ħajja bl-isfidi kollha tagħha. Filwaqt li awgura lil Ministru Dalli u l-amministrazzjoni tal-klabb għal passjoni li għandhom biex ikomplu jaraw il-klabb tara twelidhom ikompli jfjorixxi. Dr. Jose Muscat stenna li dan il-ground qed jagħti ċans lil klabb biex ikompli intensifika l-ħidma tiegħu permezz ta' riżorsi ġodda għal ġid tat-tfal tal-lokalità.